L-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi attakka l-deputat attwali Mark Anthony Samut li ġielet minn floku minn Raba Distret fl-aħħar elezzjoni ġenerali. F'messaġġ indirett fuq il-medja soċjali u spiċċa saħansitra jżejnu b'diversi titli dispreġattivi. Fil-fatt, fl-istil tipiku tiegħu fejn ma jagħti l-ebda ismijiet imma b'lingwaġġ ċar li jista' jiftiem minn kulħadd, Azzopardi indika li Samut u persuna egoista mimlija reba u anke post li biex jasalu lest li jagħti daqqiet ta' sikkina f'dar sħabu. Waqt li ħas punt mir-riżenja ta' Michael Piccinino minn Segretarju Ġenerali biex kif qalu joħroġ għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, Azzopardi qalu li Raba Distret u l-Partit Nazzjonalista għandhom bżonnu. L-indikazzjoni iżda kienet ċara biex Piccinino jirnexxielu jieħu post Samut, l-uniku kandidat nazzjonalista elett fid-distret. Sa qabel l-2022 ir-Raba Distret magħmul minn raħal ġdid ħal Tarxin Santa Luċija, il-Gudja u parti mill-Fgura kien meqjus bħala fortizza ta' Azzopardi, waqt li jindika li se jkun wara l-kandidatura ta' Piccinino fil-messaġġ tiegħu b'attakk dirett fuq Samut fejn qallu li li jagħmel kollox biex jasal. Azzopardi kiteb hekk. Urihom li l-politika mhijiex poxtiżmu daqqiet ta' sikkina f'dar sieħbek stess li ħadd m'għandu prezz imma kulħadd għandu valur imprezzabbli. Mhijiex egoiżmu sfrenat, mhijiex reba, mhijiex il-politika tas-serb li jbiħlil ommu basta jasalu. Fl-istess ħin li żejjen lil Piccinino b'titli bħal uman, sensittiv, onest, ħabbriki, biżel u li ma jafx x'inhu għass, Azzopardi jidher li rrid jgħid ukoll li Mark Anthony Samut assolutament m'għandu xejn minn dan kollu. U ħeġġeġ lis-Segretarju Ġenerali u xenti tal-Partit Nazzjonalista biex issa jwettaq dmiru wkoll fir-Raba Distret u jisbarazza minn min lilu ippoġġjah qabel l-aħħar elezzjoni.